16 il-każ ġdid ta' Covid-19 kienu rreġistrati fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna. Skont ċifri maħruġa mill-Ministeru tas-Saħħa, 13 persuna oħra kienu meqjusa li fiequ. Għaldaqstant in-numru ta' każi attivi issa tela l-222. Bejn it-2 u 3 żdiedet persuna oħra l-isptar sabiex bekk total ta' pazjenti rikoverati fl-Isptar Mater Dei b'sintomi tal-coronavirus issa hu ta' 14 il-persuna, filwaqt li 4 minnhom għadhom qed jingħataw kura fl-ICU. Għal dak li għandu x'jaqsam mat-tilqim sena li tlieta ingħataw 46,000 u 99 dosi booster tal-vaċċin. Intant issa sar magħruf li minn nofs Novembru l-booster tal-vaċċin se jibda jingħata lil ħaddiema fil-qasam tas-saħħa kif ukoll lill-għalliema, waqt li minn nofs Diċembru se tibda tingħata lil persuni ta' bejn is-60 u s-70 sena. Apparti dan, Malta se tibda taċċetta ċertifikat tal-vaċċin ta' aktar pajjiżi. Fi żviluppi oħra mill-ġimgħa d-dieħla se titneħħa l-ħtieġa tad-distanza soċjali f'attivitajiet sa 300 persuna imlaqma li jkunu bil-qiegħda lebsin il-maskra u tfal taħt 12 sena li jakkumpanjawhom. Dan wara li ma riżulta ħadd pożittiva l-coronavirus fl-avveniment li sar bħala prova madwar ġimagħtejn ilu. Jidher li din il-miżura se tiġi estiża l-attivitajiet oħra fejn in-nies ikunu bil-qiegħda sabiex għall-avvenimenti tal-miliet jekk is-sitwazzjoni tibqa' dik li hi, il-ħajja soċjali tersa aktar lejn in-normalità.